Qed niddikjaraw illi aħna millum f'din il-Kamra mhuwiex business as usual. U ħanieħdu l-passi kollha f'din il-Kamra u lilin biex inleħnu, biex inwasslu dak li qed nagħmlu sakemm il-Gvern jibda jieħu l-ewwel passi. Jekk iddikjarajna flimkien iż-żewġ naħat tal-Kamra, l-Kamra sħiħa, mhux iż-żewġ terzi, illi din hija xi ħaġa ta' urġenza nazzjonali, l-urġenza fejn qiegħda. Tilifa l-urġenza l-Gvern, x'sa jagħmel il-Gvern, x'risposti ħajat il-Gvern għat-talbiet u għal dak li aħna spjegajna li jista' jsir għal pajjiżna. Għaddew il-ġranet, għaddet il-fuq minn ġimgħa issa u għadna ma smajna xejn. In risposta ta' dak id-dibattitu sal-lum għadna ma smajna xejn. L-oppożizzjoni qiegħda tiddikjara l-darba oħra dak li bdejna fejn għadna l-budget kien irrelevanti, dak li għadna illi din hija xi ħaġa ta' natura urġenti nazzjonali, il-Gvern qabel ma' tnejn u allura illum qed niddikjaraw ukoll li għall-oppożizzjoni dan mhux se jkun perjodu ta' business as usual kif qed jaħseb jew jipprova jagħmel il-Gvern.